Il-ġurnata ta' Sant'Anton għanqlu nostalġija fost ħafna għal żmien il-primarja meta ħarġa għal hawnhekk kienet tkun mistennija. Mixja fil-ġorna llum għadha tlaqqek ma' familji bit-tfal, oħrajn li jkunu għal rashom jew fi grupp u turisti li jfittxu dan il-post tal-kwiet fiċ-ċentru urban tal-pajjiż. Project Green ser tagħti risposta lil karba ta' ħafna li l-parti pubblika ta' dawn il-ġonna mifruxa fuq 40,000 metru kwadru ta' art teħtieġ dawra tajba. L-Awtorità tal-Ippjanar qiset u approvat żewġ applikazzjonijiet separati li jirriflettu n-natura differenti tal-interventi li jridu jsiru f'dawn il-ġonna. Il-kap tad-dissin ta' Project Green, Benjamin Vassallo, spjega li l-ewwel permessi li ħareġ kien restawr tal-passaġġi, il-ħitan fuq ġewwa tal-ġonna u strutturi oħra tal-ġebel bħal fontani. Żied jgħid li t-tieni applikazzjoni li ġiet approvata mill-Awtorità tal-Ippjanar ix-xahar ieħor titratta l-konservatorju u l-gaġex tal-Asafar. Il-Perit Vassallo qal li l-proġett se jinqasam f'żewġ fażijiet skont dak li jkopri l-permess ta' kull applikazzjoni. Ħajkun hawn dawn iż-żewġ fażijiet għax waħda minnhom hemm iktar xogħol ċivili fuq il-ġebla, restawr fuq il-ġebla, mentri l-parti l-oħra iktar fuq xogħlijiet relatati ma' ħadid. Għamilha ċara li x-xogħol fuq iż-żewġ fażijiet jista' jkun għaddej fl-istess ħin. Project Green bħalissa qed tevalwa 14 l-offerta li rċeviet biex tagħti l-kuntratt għax-xogħol li jmiss mal-ġebel u li mistenni jieħu mas-sena u 8 xhur. Jekk nieħdu biss il-passaġġi fil-ġonna ta' Sant'Anton bejniethom dawn iġibu tul ta' 2 kilometri. Fil-fażi l-oħra mis-7 gaġeġ tal-Asafar ser tinżamm waħda, l-oriġinali illi għandha l-pinnur fuq nett. Din il-gaġġa ser tiġi rrestawrata. Is-sitta l-oħra se jinbnew mill-ġdid blużu ta' ħadid galvanizzat. Parti mill-konservatorju fejn jitkabru l-pjanti ser tinbena mill-ġdid fuq stil li rispetta l dak eżistenti. Kemm il-gaġeġ u anke il-konservatorju se jibqgħu jintużaw għall-iskop li għalih saru. TVM News staqsal il-Perit Vassallo jekk biex isir dan ix-xogħol maġġuri ifissirx li l-ġonna se jingħalqu għal xi żmien. Aħna għamilna anke kondizzjonijiet fit-tender illi il-pubbliku xorta waħda jkun jista' jaċċessa dan il-ġnien b'mod sikur, jiġifieri jkun hemm hoardings adekwati, jkun hemm partijiet li jkunu magħluqa jiġu restawrati biċċiet, sections, biex imbagħad x'in ikunu lesti jinfetħu għall-pubbliku tingħalaq sezzjoni oħra. Il-Perit Benjamin Vassallo qal li kif ġara fil-proċess biex inġibu l-permessi waqt ix-xogħol Project Green se iżżomm kuntatt mill-viċin ma' entitajiet bħal Awtorità għall-Ambjent u Riżorsi u s-Sovrintendenza tal-Patrimonju Kulturali biex jiġi żgurat li l-interventi kollha jirrispettaw il-valur storiku, arkitettoniku u botaniku tal-ġonna flimkien mal-flora u l-fawna li hemm. Stimi li għandha f'idejha Project Green juru li l-proġett tal-manutenzjoni u r-restawr tal-ġonna pubbliċi ta' Sant'Anton se jiswa aktar minn 5 miljuni.